Ninsabu ma' Jazz Mark Xikluna, Jazz Mark, nisabu fil-Bajja ta' San Ġiljan f'post fejn il-għaw diversi lustru għawek il-film li tant sib suċċess inti bih. L-għolla, xtiku għanda b'dan il-suċċess? Konta t-dissin dan il-film kien se jisplodi daqsek? Li ħaj jisplodi daqsek għatma stennejni għax minn jax għattu dana sabuni għalla rieda darba fost l-oħraj konna jena kuġin. Għatma tkun fil-industrija l-għom t-stennix ċertu rispons mill-pubbliku in ġenerali mad-dinja kollha għal-film ħanejdu gżajr li l-lum m'għadniex nikkonsidrah gżajr għamel suċċess kbir. Il-fatt li inti sajjid, kemm sajt tifhem biex tinterpreta l-parti prinċipali bl-aħjar mod possibbli? Il-fatt li sajjid għenet ħafna għax inti qed tinterpreta sajjid. Allura ċertu movimenti u hekk fuq il-baħar u hekk tal-kullu dajn ħafna għax inti fuq il-baħar mhux bħal meta fuq l-art għandek ċertu konditajiet la jista' tiċċaqla minn jagħmlu d-deni u hekk aħna dak l-affarijiet ħowta xewk u hekk ġifieri inti tkun taf ħowta valenuża hekk tkun taf x'inhi. Dana bniedem ma jkunx fl-industrija ma jkunx qed tittalmu kollox. Naħseb li dak il-fattur hemm ħafna għal-film biex jisir. X'tikkommenta fuq l-industrija tas-sajt f'pajjiżna? Is-sajjiet huwa biżżejjed apprezzat? Is-sajjiet apprezzat, imma kultant il-valur tal-ħut naraw ħafna. Meta fil-verità biex jinqabad u jasensa fuq il-mejda tal-konsumatur jiġi jisu ħafna flus. U din nis minn wara l-kunti ma jkunux jafu. Apprezzat għax il-ħut mhux kulħadd ifittxu ħafna nies u japprezzaw li hu tajjeb u li huwa lokali. Tmur ġo ħanut tisma'hom jgħidlek għandek xi ħaġa lokali, tieħu pjaċir li l-apprezzament hemm miegħek. Konsumatur kultant li ma jifhimx l-ispejjeż u d-diffikultajiet biex taqbad il-ħuta li dak jirrifletti l-prezz, speċjalment fix-xitwa. Kif bdiet l-imħabba s-sajt? Inti ġej mis-Siġġiewi, forsi mhux xi ħalab mas-sajt, però kif bdiet l-imħabba? Minn dejjem kont miġbud ħafna lejn l-ilma in ġenerali, ġifieri anke biċċadira fi triq ma naqbis fiha ma kontx inkun jien. Missieri kien dilettant, kien joħodni miegħu, allura dejjem jisu kibret in-namra. Jiena anke minn naħa ommi ġifieri, apparti li minn naħa ta' missieri, nannu kien dilettant. Konna nkunu bil-vaganzi tal-iskola naqra bil-qasbi u bil-kopja kien jħodni. Dejjem tikber dik l-imħabba lejn is-sajt. Sama l-ħamil ġurnata sajjiet u fdimt anke film fuq is-sajt u s-sajt. Ħemmar lura l-film, f'jannar li darbaħta kol is-Sundance Award, x'fisser għalik dal-unur? L-onur huwa kbir. Biss li ħareġ minn Sundance huwa kbir ħafna huwa fil-festival kbir ħafna. Li inti x'atturu tieħdu hija ikbar. U xogħolok. Kieku tieħu nieħu premju fuq l-ikbar ħuta tgħid xogħol sajjiet tistennija. Da ma kienx mistenni u qatt ma ħdimt ta' attur, qatt ma ħdimt wara kamra. U tieħu award fuq acting, best actor f'Sundance. Xi ħaġa li ma tistennix, ħaġa tagħmlek kburi ħafna. Issa nominat għall-Oscar u x'hekk ukoll. Il-film nominat għall-Oscar si. Dan huwa prestiġju kbir ukoll kemm għalik u kemm għall-pajjiż. Żguru, anke għal films futuri li ħajħadmu Malta, speċjalment kif ħadmu bil-lingwa Maltija, dak ngħidu film bil-lingwa Maltija. Ftit huma l-pajjiżi speċjalment fl-Ewropa li ma marx dal-film kullu kien bil-lingwa Maltija. Kull ma jinbidel is-subtitles bil-lingwa tal-pajjiż. Ġifieri dak morna mad-dinja kollha tista' tgħid. Mill-Asja, l-Amerika, l-Afrika. Dorna d-dinja kollha bil-lingwa Maltija u mkien ma fil-fatt li jista' anke nominati għall-Oscars għandu jkun ta' boost kbira għall-industrija ta' films lokali, mhux films li jiġu minn barra biex jaħdmu għaw Malta, films li huma Maltin. Bil-produzzjoni Maltija, atturi Maltin, bil-lingwa Maltija, kollu staw. Tqisi fil-futur titlaq is-sajt u tmur tgħix permezz tal-acting biss? Nitlaq is-sajt ma naħsibx. Diffiċli. Diffiċli għalija.
li forsi tieqaf biex taħdem proġett jekk jiġu xi proġett ieħor, ejwa, imma mhux li permanenti. Naqtas sajt ma naħsibx diffiċli ħafna. Is-suq tas-sajt fil-preżent f'Malta huwa wieħed tajjeb. Is-suq biex issib sajjeda Maltin hija diffiċli ħafna. Hawn ħafna barranin. Hawn ħafna barranin bħal xogħlijiet oħra. Il-problema aħna mhux biex biħħuta, biex biħħuta mhux problema. Infittxija ċertu nies dement li jkun jafu li hija lokali u hija ġenwina ma jħabbux rashom. Imma fih dedikazzjoni kbira, ħin twil, tbatija. Ma titwil ġbija ma tantx faċli tbiha. U llum il-ġurnata fih ta' diffikultajiet. ċertu liġijiet u hekk inġibhom ma nfikiru qabel. L-ispejjeż huma kbar bħal kull xogħol ieħor. Ma mmorrux il-bot anke bidja u hekk. Da xogħol manwali qed isir għoli. Allura bniedem biex jibda d-diffikultajiet u tkun vera tħobbu biex tagħmel. Ġieli kont waqt xi sajdol tajt ma' xogħol tempata fejn bżajt. Mal-tembati mort. Issa mal-tembati fejn mhux qed nitkellmu xi forza tminja ta' għax aħna dajta żgħira, imma kien hemm każi fejn badna fuq il-baħar jitlalek speċjalment bħal dawn iż-żminijiet jitlalek ajru jew tiġi tromba u jaqbek naqa' mal-temp, imma aħna kun dajsa żgħira mhux ħafna. Firti telaħ ġej, normalment taħseb li titlaq il-ġew. Fejn ma jaqbekx dik il-gravità li kif taqbad ngħid. Hemm ċans li paspiċi tibqa' barra aħna jgħidu hekk. Aħna l-ar dawn jiġu għall-arrietu, għal-met nejdu għajru, tromba, xi sajjet tajjek għall-ħares taqtol id-dajsa u għemmek sajjet ta' kulħadd jista' jimmaġina x'tagħmel. Perswas li tixtieq tirringrazzja l-production team li kellkom warajkom biex ksibtu tas-suċċess. Jiena kieku it-tim tal-produzzjoni bid-direttur u minn il-Malta Film Commission u hekk li taw il-fondi biex isir il-film, kieku marqu xajn waħda ħanejdu hekk. U ftaw li jiena bħala sajjiet li minni xattu kapaċi nuħroġ il-prodott finali. Kieku ma konċi jien li għamiltu. Fi ringrazzjament kbir u apprezzament kbir għal-fiduċja li jurew fija u għemmek nejdu għattur minix, jew ma konċ għanejdu. U ħadu speċi riskju kbir biex dimtajin. Il-futur tiegħek qed naraw xi film ieħor? Jekk tiġi ċans toħodha? Jekk jiġi ċans żgur nieħdu, għax mhix wieħed li nirrifjuta. Bħalissa ma naf xejn li suppost ħanidher fih ħanejtek. Imma ma nistax ngħidu kemm tkun fil-viċin jew fil-foto. Għat li minti xattur, pero nexxejt xorta f'dan ir-rwol. Forsi l-aħħar messaġġ tiegħek il dawk it-tfal u żgħażagħ li qed jaqraw din l-intervista biex bħalek ma jaqtawx qalbhom u jekk tiġi l-opportunità joħduha f'kull lat tal-ħajja. Le, jiena dik kulħadd ngħidha, jiena ntqajt ma' nies, allura kif u x'fatta. Jiena kont lest nagħmel kollox biex naħdem mal-parti. Jiġifieri dak iż-żmien kelli xogħol. Għadthom jew nirranġaw b'xi mod, jew l-unika soluzzjoni li hemm Għad jistess għal konklużjoni titlaq mix-xogħol biex naħdem dal-film. Fejn kont naħdem għenuni, aċċettaw, xorta, eventwalment tlaqt għax l-ħolma kienet li nkun sajjiet jien, għalkemm kont kbirt ħanejtek, ma kbirtx ħafna, imma kull min tiġi opportunità għandu joħodha u ma jirrifjutaħħiex għax ma tistax tgħid x'issarraf. Jena għeddi l-opportunità sifit ma sarfet f'xej u bħalma kulħadd kważi jaf sarfet f'ħafna. Għax suċċess ġie. Sirt popolari l kif qed tgħix il-popolarità? Fil-li ma jafek ħadd u fil-li jafek kulħadd. Sirt popolari jarfuk ħafna nies, iwafquk ħafna nies. Hemm min jgħid għax bdejt nittejja għall-ewwel u mwafqek jew hekk jiena kull min jiġi passal qoddim u jkellimni nieqaf inkellmu, jiena minn il-batit dawk l-affarijiet li ma nkellimx nies jew hekk.
inti jekk in-nies jekk ma timxiex sew ma' n-nies in-nies mhux ħajmxu sew miegħek, jiġifieri mhux popolari biss ta' minn dejjem hekk kont. Ħajtek tinbidel imma mhux taħa tinbidel bħalma forsi bniedem jimmaġina li inti issa like timxi fuq ir-rubini bħalma ngħidu bil-Malti. Xorta dak sajk mal-art. Bil-fors, inti għax-xogħol titmut, mhux imbilli issa ħanejdu jekk kważi Malta kollha ra twiċċi ma jfissirx li kulħadd ħajbaxxi rasu għalik biex inti fl-aħħar mill-aħħar bniedem bħal ħadd ieħor. Ġifieri tibqa' għalkemm ħasir popolari, tibqa' inti li tirrispetta l-ħadd ieħor ta' madwar. Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd bżonn kulħadd u min tikbillu rasu, min jola jaqa'. Allora mhix kwistjoni li tola, kwistjoni li iżżomm saqajk mal-art, tirrispetta l-kulħadd, tirrispetta l-opinjonijiet ta' kulħadd u tibqa' tħares il-qudiem u kummenti tajbin toħodhom u kummenti żiena toħodhom ħalli inti darb'oħra mill-ħażin tipprova tirranġa u mit-tajjeb tagħmel kuraġġ tkun. Jien hekk nifhimha. Prosa, dak l-aħħar messaġġ ġasmak